Patri mhux biss ġie ċensurat mill-awtoritajiet ekleżjastiċi milli jikteb fil-gazzetti, iżda wkoll twaqqaf milli jesprimi ħsibietu fuq il-mezzi soċjali fosthom Facebook u Twitter. Il-Ħadd li għadda l-gazzetta it-Torċa ma ppubblikatx l-opinjoni tiegħu ta' kull nhar ta' Ħadd wara li rċieva ordni mill-Provinċja tal-Ordni Dumnikani biex iwaqqaf kitbietu. Fin-nuqqas ta' dan huwa ġie meddet li jitneżża mis-saċerdozju. Id-deċiżjoni mill-Ordni Dumnikana waslet ftit tal-jiem wara illi Patri kellu kliem jibes fil-konfront tal-Knisja f'Malta dwar il-pożizzjoni li ħadet kontra l-emendi fil-liġi tal-IVF, liġi li se tagħti opportunità akbar lil persuni jsiru ġenituri. Bitweġiba l-mistoqsijiet minn One News, il-Kurja tal-Arċisqof qalet li ma kinitx informata bid-deċiżjoni li tiċċensura lil Patri Wara barax ta' kritika fil-mezzi soċjali, fi stqarrija l-Knisja qalet li l-Arċisqof Charles Xikluna ħareġ bi proposta l soluzzjoni biex Patri ikompli b'kitbietu b'rispett sħiħ lejn impenn tiegħu ta' saċerdot reliġjuż u b'lealtà sħiħa lejn it-tagħlim tal-Knisja. Madankollu One News jinsab infurmat li sal-lum għadha ma saret l-ebda komunikazzjoni ta' Patri. Sorsi fih dan l-ordni sostnew li għalkemm il-patrijiet jaqgħu taħt is-superjuri tagħhom huwa fatt magħruf li l-Arċidjoċesi ta' Malta xorta waħda għandha komunikazzjoni diretta mal-provinċjali rispettivi ta' ordnijiet f'Malta, tant li mhux l-ewwel darba li ġibdet l-attenzjoni tas-superjuri dwar kwistjonijiet jaħarqu. Intant f'kumment lil The Times, Patri qal li kien se jimxi b'mod assolut l-ordni li jingħata u saħaq li din kienet qiegħda taffettwa b'mod enormi id-dritt tiegħu tal-espressjoni. U għażiet jgħid li bid-deċiżjoni meħuda lanqas biss jista' jikkummenta fuq Facebook u anqas fuq Twitter. Lill-ġurnalist Patri qallu li jista' biss ikellmu kif kien jagħmel propju dak il-ħin.